ġarrabna fidnu. Alla smiex omu lej fuq li boddi. Insalħtija tawhidek dajfi. Unaddafna mitbajja ta' ruħna sabiex nejxu għal dejjem safi. Isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Il-ġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza illum is-Sibt, l-ewwel Sibt tar-Randan, niċċelebraw it-tifkira ta' is-siddera tal-Madonna ġewwa Lurd. Illum ukoll niċċelebraw it-tifkira ta' San Pier Damjani, isqof u dottur tal-Knisja ta' Ravenna. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għall-erbieħ ta' Kalinu Ġorġa u Lina Żammit. Inti tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfrilhom u lejn ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmut tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, fil-ħnina tiegħek ara kemm aħna dgħajfejn u mitt il-lemenija setana tiegħek biex tħarisna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija, dan jgħid il-mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħħkrija, ma tmitx subek u ma tagħmilx deni bil-sinek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u x-xabba qalb li mnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swit tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjen nixfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien bis-sakwi, bħal għajn ta' ilma ma jonqos qatt u jerġgħu jibnuk mill-ħerbit tal-kedem. Mill-ġdid int tibni s-sisien ta' ġenerazzjonijiet sħaħ u sejħulek bennej tas-swar imġarfa li jġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk int ma tixħedx is-sibt taħt riġlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt il-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis u mweġġaħ mill-mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju u titlab li b'fiera, imbagħad issib l-għaxqa tiegħek fil-mulej u jiena ntellek fuq għoljiet l-art u nxebbek b'wirġa kopp missierek għax fom il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajri l-Alla, salm responsorjali. Urini mulej trikatek. Għatini widem mulej u weġibni, għalix jiena msejken u fqajjar, ħaris li ħajti għax jiena twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Urini mulej trikatek. Int Alla tiegħi ħenna lija Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu, ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jinnerfa ruħi. Urini mulej trikatek. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widem mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen tal-ilfik tiegħi. Urini mulej trikatek.
Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien ma nitaxxax b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġa lura tiegħu minn triktu biex jgħix. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqgħa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittieba sħabhom bdew igergmu mad-dixxipli tiegħu u qalulhom: Dan l-għala tieklu u tixorbu mal-pubblikani u l-midinbejn. U Ġesu weġibhom: Mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib iżda l-morda. Jien mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbejn għall-indiema. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-ewwel lezzjoni tal-lewm tkompli ma' dik tal-bieraħ. Il-bieraħ il-profeta Eżajija għalinna li ma huwa s-sawm li joġob lill-Alla. Mhuwiex is-sawm li takkes lilek innifsek, imma għandu fih dimensjoni soċjali li inti tħenn għall-oħrajn, li tgħin l-oħrajn. Dak huwa s-sawm li joġob lill-Alla. Is-silta tal-lewm tkompli ma' dik tal-bieraħ qed jispjega li huwa s-sawm li joġob lill-Alla. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmix sebek u ma tagħmilx ġeni bil-sienek. Ara semmejna l-bieraħ il-messaġġ tal-Papa għal żmien ir-Randan. Li huwa s-sawm? Il-Papa fil-messaġġ tar-Randan qed jgħidilna taf liema sawm għandek bżonn tagħmel il-sienek. Għandek abtit gerger? Għalaq ħalqek. Għandek abtit tikkritika u tmaqdar? Ftit, għalaq ħalqek. Għandek abtit, ma nafx? Għalaq ftit ħalqek. Dak is-sawm għalinna l-Papa fil-messaġġ ta' Randan. U jkompli l-profeta Eżajija, mhux billi tagħmel is-sawm, ħanaraw is-sibt tiegħek kif inhu. Ara. Jekk int ma tixħedx is-sibt taħt riġlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħek. Dina totalina wkoll totalina. Jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddejs u nweġġaħ mill-mulej. Jekk ta' teħġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju u itlab lejn fieraħ. Il-kelma tal-Alla tikxef dak li għandna f'qalbna Il-kelma tal-Alla turina fejn aħna. X'inhu l-ħatt għalik qed jgħid hawnhekk? Tgħid dil-kelma tal-Alla x'tgħid lil dawk li jisimgħu l-quddiesa tas-sitt fil-għaxija biex il-ħadd ma jmurux quddies. Tgħid dil-kelma tal-Alla x'tgħid lil dawk li għalihom is-sibt u l-ħadd xogħol xorta waħda. Tgħid il-kelma tal-Alla xi tgħid lil dawk li jaħdmu l-ħadd biex jitħallsu d-doppju jew it-triplu meta jistgħu jaħdmu fost il-ġimgħa. Tgħid il-kelma tal-Alla x'tgħid lil dawk li jitgħażlu laqqas biss imorru jieħdu sehem fil-quddiesa. Il-ħadd. Ejjew nħallu l-kelma tal-Alla iċċanfarna, twissina, tmexxina. Is-silta tal-Vanġelu hija s-sejħa ta' Levi. San Mattew kien pubblikan. U b'din is-sejħa Ġesu jiskandalizza
Għaliex? Għax il-Farizej u l-Pubblikani kienu edewa ta' xulxejn jisom. Il-Pubblikani kienu jiġbdu t-taxxa għar-Ruma, kulħadd kien jobodhom. U l-Farizej kienu jaħsbu li huma qaddisejn. U jiskandalizzaw ruħhom li Ġesu imur isejjaħ lill-Pubblikan u joqgħod jiekol miegħu. Kif tieklu intom mal-midinbejn? Dawn il-Farizej ma fehmux li Ġesu ġej wassal il-ħniena talla lil dawk li kienu barra mill-liġi. Il-Pubblikani, dak li kienu warbejn, dak li l-Farizej bil-qdusija kollha tagħhom kienu warbuhom. Le, Alla jrid isejjaħ lil dawn ukoll. U fl-aħħar sentenza hija ċanfira xi ftit. Ġesu weġibhom mhux lil dawk li huma b'saħħithom għandhom bżonn it-tabib iżda l-morda. Forsi intom b'saħħitkom. Imma hemm il-morda l-midinbejn, dak li huma mbedin, dak li qatgħu qalbhom, dak li forsi ma jistgħux josservaw il-liġi bħalma tosservaw intom fil-preċiżjoni tagħha. Jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ iżda lil midinbejn għall-indiema. Din donna taħbi ċanfira lill-Farizej, intom taħsbu li intom ġusti. M'intomx taċċettaw il-ħniena talla. Intom min għalikom li intom qaddisejn. Iż-żmien tar-Randan huwa stedina għalina l-koll biex narfu l-miżerja tagħna, il-bżonn tal-ħniena talla. Ġesu li ġej sejjaħ lill-midinbejn mhux biex jibqgħu midinbejn imma l-indiema bħalma għamel San Mattew. Ara, kien Pubblikan u sar apostlu. Sar evanġelista. Nitolbu l-mulej biex il-kelma talla ċanfar lil qalbna u tatina li nikkonvertu u nduru lejn il-mulej. Ħuti Eżies Alla ma jridx is-sagrifiċċju imma l-ħniena. Nitolbuh jagħtina qalb li tħennu taħfer u li bagħat lill-ibnu mhux biex isejjaħ lill-ġusti imma lill-midinbejn. Ngħidu għalhekk oħloq fina mulej qalb ġdida. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex l-insara ma jiġġudikawx lil min għadu skjaf tad-dnub imma bħal Kristu joħorġu jiltaqgħu miegħu u joffrulu l-kelma divina li tfejja u taħfer nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex il-mexxija tal-pajjiżna jħabbilku għal progress ekonomiku mingħajr ma jitraskuraw il-valuri tal-ġustizzja soċjali lejn min għandu bżonn it-talb nitolbu. Biex dawk li qatgħu qalbhom mill-ħniena tiegħek jiltaqgħu ma' Kristu it-tabib li jrid ifejjaqhom u jgħinhom nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida biex aħna narfu id-dnub tagħna u ma nkunux ipokriti u nħallsu biss lejn id-dnub tal-oħrajn nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li f'dan iż-żmien tar-Randan, dan iż-żmien sabiħ, dan iż-żmien tar-rebbija, nħallu l-kelma talla iċċanfar lil qalbna nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna Rapino, nitolbu wkoll għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal dawk li nsaru ħutna li huma il-bot mis-sagramenti, il-bot mill-prattika reliġjuża, għatjom li f'dan iż-żmien ta' Randan jiftħu qalbhom għas-sejħat ta' Alla nitolbu. Nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna tal-Lurd mulej ħenna l-morda kollha nitolbu. Mulej Alla tagħna, għati widen għal dawn it-talbiet tagħna
għax it-tieba u l-ħnina tiegħek huma bla tarf lejn dawk li jiċċeħnu quddiemek bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin nofrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nindafu miħtijietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejjija kif joġob lilek. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax inta kull sena lil fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu fruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, matroni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejta. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobsa l-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kalinu, Ġorġa u lina żammejt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Pier Damjani, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtħajl id-dinja tal-ġisem u d-deħm għad-distija. Eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fid-dinja. Ħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
U bil-wieqfa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek ilqani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Inti saħħaħna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamel li din it-qalbina li għalina li għalissa hija għalina misteru tatina l-għajnuna għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tita Marjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju f'ġeħet 3 ijiem lill-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma tella fis-sema. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nitolbu wkoll għal dawk ta' madwarna, speċjalment dawk li għandhom bżonn it-talb. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħankantaw flimkien. Sliem għaliko verġni mqazza, intlidet li l-Bernardina, ġewwa l-grotta minn tal-Lourdes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria, Ave